B'investiment ta' 3 miljun euro x-xogħol fil-faċilita tal-isport ta' Akkwatiku Tas-Sirens f'San Pawl il-Baħar għaddej ġmielu u mistenna jitlesta fil-ħin għall-istaġun tas-sajf. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli għall-Ambjent Farrugia waqt konferenza tal-aħbarijiet fuq il-lant tax-xogħol. Għal kif dan il-kumpless se jinkludi iżjed minn pixxina waħda fejn il-pixxina prinċipali se tkun it-tieni l-ikbar waħda f'Malta. Se jkun hemm ukoll pixxina fejn it-tfal jistgħu jitħarġu kif ukoll pixxina fuq ġewwa b'3 korsiji. Dan se jassigura li t-taħriġ tal-atleti se jkun jista' jsir matul is-sena kollha. Il-Ministru għall-Ambjent Farrugia spjega li l-flus għal dawn il-fondi ġejjin minn tariffi li żviluppaturi ħallas meta l-parkeġġ fuq il-post ma jkunx previst meta jingħata l-permezz tal-iżvilupp. Kif ukoll permezz tal-persentaġġ mill-miżati mal-applikazzjoni tar-regolarizzazzjoni. Dan huwa finanzjament mill-Planning Authority permezz tad-Development Planning Fund, illi permezz ta' dan il-fond qed nifinanzjaw proġetti kemm soċjali, kemm ambjentali, imma kif qed naraw ukoll l-ewwel proġett sportiv. Żied jgħid li dan il-fond li ġie riformat is-sena l-oħra jipprovdi appoġġ lill-Kunsilli Lokali u għaqdiet mhux governattivi fost oħrajn sabiex dawn ikunu proattivi u jilħqu l-miri tal-proġetti tagħhom. Il-Chairperson tal-Kumitat tal-Fond tal-Pjan tal-Iżvilupp il-Perit Vincent Kassar qal li dan kien l-ewwel proġett fejn inħarġu fondi marbuta mal-isport. Nispera li ikun hemm għaqdi sportivi oħrajn li jiġu wkoll bil-proġetti tagħhom, dawna kollha joħolmu li xi darba jkollhom il-proġett tagħhom, ikollhom il-premises tagħhom, il-flus huma hemmhekk huma available u allura nistennew li ikollna iżjed konkurrenza biex inkunu nistgħu nniedu daw il-proġetti sportivi. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima aċċenna li l-Klabb Tas-Sirens jagħti taħriġ lil iżjed minn 350 atleta li jkompetu fuq livell internazzjonali. Din jaraw li jkun hemm investiment f'dik li infrastruttura sportiva li allura ħad tagħmel differenza fil-performance tal-atleti tagħna kif ukoll nagħmlu differenza f'dik li hija l-ħajja tal-komunità.